Nilqawkom lura li spettaklu jkomplejonek nixtieq insemmi daw kollha li għadhom kemm inaqdu magħna u bħalma tarawni s-sena qatt ma' Mist Vanni Pule qiegħed hawnhekk ma nafx x'inhu ġej għalija imma qabad inferiority complex. Imma saw le tul m'għandekx tonbih Van, m'għandekx tonbih tul. Għandu l-vantaġġ u l-iżvantaġġ. Aħna nagħmlu xi ħaġa malajr biex ma noqgħodux. Tradizzjoni mal-magicians li għamlu logħba bil-karti ħanibdew biha llum. U kieku qegħdi ngħidlek taż il-karta hekk jiena, ovvjament jien nara x'inhi għax inkella jkunu wiċċhom il fuq, hux veru. Alla nagħmlu wiċċhom l-isfer jiena, okej? Meta inti jidhirlek inti ħa tgħidli iqaf. Stop. U after mek u karta ġim kifej waqafni? Alright, dik il-karta issa. Nixtieqek tara inti l-ogħla ħaġa importanti li tara inti xi tiftakar għax ma tiftakarx ikollna mumenti imbarazzanti. Mhux l-ewwel darba. Mhux l-ewwel darba jinsew. Iftakar. Issa nixtieqek turja l-kamera wkoll. L-kamera, alright. Fil-fatt ma jimportax jekk narajin laqgħa. Eh, alright, ma jimportax. Mela, at great expense issa, ħanqat tagħha fit-tnejn il-karta. Ħanqat tagħha wkoll ferba. Ma nkomplux inqa' tagħha ta' fal-fex netfix kellna tubba times four. Ħanpoġġi dal-biċċiet f'idejja hekk jien, anzi ħanpoġġihom wiċċhom law aħjar. Alright, u anzi naqbad biċċa minnhom jien. Okej? U żomm hemm rikordju dik issa. Proset. Issa li ħanamlu ħanippruvaw dak il-biċċiet, nitfaħħhom f'idejjem, inġibu maktur maġiku, inxejru fuq dejjek sanna ħanifħuta. Inxejru fuq dejjek, u l-biċċiet sparixxew. Għad għandek il-biċċa f'idejk il-biċċa. Però ngħid naqra l-sera li fil-fatt għawak għandna trattan għax għandna naqra fanfrit. Aktar law. Għan naħħieh nipprova naħħieh dak ir-ritrat sera, ma marrix naħħieh ġiġa wkoll. Ir-ritrat biss naħħi. Alright, mela naħħol l-ritrat minn hemm itfgħu x'imkien, issa dak il-frejm jiena ma fih stampa. U ħa nattih. Ħa naraw x'jiġri hekk nattih. Fil-fatt hemm tliet biċċiet ta' karta tal-logħba tarawhom. U dik il-biċċa naħseb jiena li taqbel hemmhekk. Però mhux sower dawk il-biċċiet jibqgħu kif huma jibqgħu qattajt. Jekk nagħmilhom hekk jien niweldihom dawn ara niweldihom u tiġi fil-fatt karta inkredibbli. Però ħanipprova issa. Stenna ħankomplu ftit, ħannaħħol ġieġa. Osna jon osna. Ħanaqbad dik il-biċċa issa jien nara li taqbel perfettament hemmhekk u fil-fatt hekk naqlaħħa l-karta minn hemm. Insibu li jekk kemmilla waħdek il-karta tiġi kompletament sħiħa tista' żomma rikordju. Inkredibbli Vanni. Undi majnejja dan, undi majnejja, proset ħafna Vanni. Grazzi, u kompleta ħaġa oħra issa naqra mela. Nitlob id-direzzjoni tina. Il-mużika. Kollox f'idejk Vanni. Tajjeb wis.
Rosat e mens, ke fatir kom, nuk e fat kom. Kem rajtu, intom, grazie hafna të murle, Vani Puleta li kim mana, u onorana u koll. Bil prezentatia u waqt dan il program, la u spettaklu si flashia.